Min Ġunju tal-2023 s'issa ġew riferuti 1173 każ ta' vjolenza domestika li ġew identifikati f'riskju serju mill-Multi Agency Risk Assessment Meeting (MARAM) mintu twaqqaf u ltaqa' 66 darba. Dawn il-każi ġew identifikati wara li sar assessjar permezz ta' għodod xjentifikament ipprovati tar-riski li jwasslu għal omiċidju jew femiċidju. Il-MARAM ġie stabbilit fi frar tal-2023 hekk kif ġie rakkomandat mill-inkjesta tal-imħallef Jeffrey Valencia wara l-qtil ta' Bernice Cassar. Fil-konklużjonijiet tal-inkjesta ġie rakkomandat li permezz tal-MARAM is-sistema tipprovdi qsim ta' esperjenzi u prattiċi ta' esperti ta' kif għandhom jiġu trattati każi li jinstabu f'riskju għoli. Iċ-chairperson tal-MARAM Ruth Xiberras sostniet li qed jgħinu wkoll fil-ġbir ta' statistika dwar ir-riskju u l-każi trattati. B'din il-ħidma anke l-Korp tal-Pulizija beda jieħu passi aktar konkreti, inkluż arresti immedjati kontra l-allegati aggressuri, speċjalment f'każi fejn l-assessjar tar-riskju juri livell sever jew estrem. Xiberras qalet li hemm qafas legali ċar u robust biex il-MARAM jaqsam informazzjoni dwar każi ta' vjolenza domestika ma' entitajiet rappreżentati mingħajr biża' li jikser il-liġi dwar il-privatezza. Ġie aċċennat ukoll li l-Kumitat għandu seta' li jistieden professjonisti, inkluż minn servizzi pubbliċi u NGOs biex jipparteċipaw f'laqgħat skont il-ħtieġa tal-każ u hemm l-obbligu legali li entitajiet jirrispondu fi żmien 24 siegħa għall-informazzjoni mitluba.